Mixja bla waqfien għal 24 siegħa. Din l-isfida l-ġdida li se jkunu qed jitlu għalija bosta persuni instigati mid-determinazzjoni u l-enerġija ta' Godwin De Battista, magħruf aħjar bħala Goddo, u magħruf diġà sew għall-attivitajiet favur il-karità kemm f'Malta iżda wkoll fl-Ingilterra fejn jgħix. Is-sena li għaddiet Godwin ukoll organizza attività simili biex jgħin u jiġbor fondi għal tfal vulnerabbli li huma residenti għand il-Fondazzjoni SEPH. L-iskop li qed jiġi estis ukoll din is-sena u li jgħin lil dawn it-tfal jaqtaw xewqithom li jmorru fuq btala barra l-pajjiż. F'intervista ma' One News, Godwin spjega li din il-mixja se tibda mill-Port tal-Imġar Għawdex is-Sibt li ġej, 19 ta' Ottubru, idur il-Gżira u wara tissokta b'dawra ma' Malta u tintemm l-għada wara nofsinhar fil-Pjazza ta' Buġibba. Il-maratona ingħatat l-isem ta' Pass Pass ma' SEPH u spjega li wara li sena ilu mixja ta' 60 mil għall-istess għan kienet suċċess, ħasbu li jagħmlu xi ħaġa ferm aktar diffiċli u li qatt ma saret. Għadna kieku nimxu 24 siegħa ma nifqux u ma norqdux. Nipprovawa u għal-bidu taf inti d-dojt imma kelli 5 ħbieb oħra li konkorrew għalija għal-Uliva. Nipprovawa, namluwa u namluwa kien inkludu l-Għawdex din id-darba x'is-sena l-oħra ikkonċentrana fuq Malta biss. One News tkellem ukoll mal-manager ta' dar Santa Teresa, Jade Cardona, li qalet kif jaħdmu id fit ma' din il-fondazzjoni u tennit li u ta' onur li jsibu persuni terzi li jaslu jagħmlu dawn is-sagrifiċċji għal dan il-ġest tant nobli. Hija ċċennat li dawn it-tfal għandhom ħolma u bis-saħħa ta' din l-attività se tkun pass eqreb biex titwettaq. Nistgħu ngħinu kemm it-tfal u kemm in-nisa u it-tfal tagħhom biex huma jilħqu fejn jixtiequ huma jilħqu. Ġifieri we work is very much hand in hand ma' tfal u anke man-nisa. Kulħadd li aħna naħdmu magħhom għaddew minn sitwazzjonijiet isu diffiċli ħafna. Kemm qed ngħidu ta' domestic violence, kemm qed ngħidu ta' abbuż, kemm qed ngħidu ta' isu neglect, ikun hemm ħafna sitwazzjoni diffiċli. Ġifieri għalina importanti ħafna li aħna nistgħu nifhmu dawk l-affarijiet u aħna nistgħu nkunu ta' appoġġ għal isu dawn in-nies kollha. Godwin appella lil pubbliku in ġenerali biex anke mill-kumdità tad-dar jagħti dik donazzjoni żgħira għax il-ftit għajnuna il-muftiħ għal kuntentizza ta' dawn it-tfal. Ovvjament din il-ħolma ta' tfal hija għadna ħafna u dik ix-xewqa tiegħi ta' ħajti li narhom imorru din il-vakanza. Appella jiena li il-poplu u l-pubbliku li huwa tant ġenerus Malti Wawċi li jikkonkorri li jibgħatilna dik xi ħaġa żgħira milli jista' għax bin-naqra tintalem ġarra jgħidu hekk u aħna ovvjament peress li qed nagħmlu l-almu tagħna din l-isfida kbira, ovvjament aħna rrid ikollna s-saħħa jagħtu lna l-poplu. Min jixtieq jagħti donazzjoni għal dan il-għan jista' jagħmel dan billi jżur il-paġna ta' Facebook ta' Pass Pass ma' SEPH jew jidħol dirett fis-sif tal-Fondazzjoni SEPH, seph.mt/donate.